konna ħanamlu il-mux grande fratello. Ma dak il-wiju kol kien jagħmluh. Mela. Dik ġennata kienet. Kemm li Pier kien jagħmlu dak jew. Le, dak huwa tagħmel ieħor wara li segwih. Le, madam kien meta kien beda l-Grande Fratello, ħana konna għamilna wieħed jismu mhux Grande Fratello. U kien hemm Sandro għalija fija Sandro Ketkoti. Le, ma dak kien reality show fuq l-Ewropa, dak iva le ma nafx kien jismu. Fuq jekk fajna skoss indeċiżi u jridu jiddeċiżu jekk hux tajba l-Ewropa le. Le, li kont ngħidlek huwa kont insomma wieħed minn dal-programmi li kont naf ġdieħel għalih minn dak li ifisser stop sleep. Taf kif jgħidu stop leave. Aħna konna niċċajtaw stop sleep. U kont ħadd tissaqqu miegħi. U niftakar Peppi qolli x'jiġifieri s-saqqu għalli aħna norqduha u minn nef kemm raqgħet fuq insomma. Imma x'kienet jipprova jinferixxi li wieħed m'għandux jolqod fuq ix-xogħol jew li mela jiena xi il-tom il-sira tiegħi li ħatolqduha ma tarax x'kienet jipprova. I think a bit of both. U insomma, u niftakar darba minnhom kont mort norqof xi tlieta anke kellu jiġi Peppi biex għadu ma ġiex, għatlu inti ġej għatlu għandi nas jiena għalli jorqod naqra għalli xi niġi qajmek. Għalli imma ħalli l-bib miftuħ, għalli għax m'għandix ċavetta. Allura jiena bbażjajt il-bib tisfel, ħallejt il-bib ta' fuq imbexxaq u mort norqod jiena. U fħim minnhom inħoss xi ħadd itini bissi u torċ fiċċi, ma nistax id-disorientat, ma nafx ġara, u sib tliet pulizija fuqi. Għallu li x'qed tagħmel? Għattilhom rieqed jiena. U bad għattilhom għax kienu il-bib miftuħ. Dak ħasbu li daħal xi ħadd jisraq talaw sabu hekk u sabu li hemm. Ħadd jisraq ħabrejk. Ħabrejk. U ma spjegajtilhom li ħallejtu miftuħ għal Peppi. Jien niftakar jien kont naħdem magħkom dak iż-żmien kont norganizza l-istrina u inti kont għamilt dan il-video spoof tal-istrina. Mela dik mela tajba di konna filmjena konna veru għajjenin. U kienet konna filmjena li xulxin u għamilt fihom kif u mbagħad ġibt il-Peppi kif tista' ma nċempilx. Dawek kollha mandra jiklu l-scripts tal-pizza. Imma ħanejdlek. Oħra ta' dak oħra klassika din. Kellna minn jalla kienx. Min jista' ma jista' jkun kien dibattitu bejn Fenek Adami u Sant. U le, kien dibattitu fuq l-Ewropa meta Sant kien ibbojkottja Xarabank u aħna biex nżommu kemm jista' jkun ibbilanċat il-programm konna naħdmu overdrive u nanalizzaw l-speeches kollha ta' Sant. Naqsmuhom f'tapes skont suġġetti, ġifieri Sant fuq il-bidja, Sant fuq il-dak, Sant fuq dak, biex jekk waqt diskussjoni badnija fuq il-basal, nsibu biex il-Labor avolja kienet jibbojkottja l-programm, xorta tantuħ vuċi biex il-programm jinsobuħ bilanċat, għax huma l-iskop tagħhom kien biex jiskreditawk ma tmurx hemmhekk biex inti tinstema nazzjonalista allura n-nies ma jarawx. Imma aħna għax ħdimna triplu tal-li kemm kellna naħdmu biex insellestu dawn ġieli kelli 22 tape biex żgħid tlieta jiena u biex tagħmilhom dak it-titil ħin. Kellna waħed minn dal-programmi, allura kont tagħmilt jiġifieri xi maratona xi 72 sjam qajjem naħdem. Okay. Allura xi kultant tmur għax-xogħol. X'eta kellek għadha żmien? 27, 26, 27 minn hekk late 20s. U kienet waħda minn dawk minn dak li tidħol għax-xogħol jiena fl-erba' minna lik l-erba' ta' xi ħadd mur id-dar u tispiċċa tibqa' hemmhekk sal-ġimgħa għal Xarabank. Bl-istess ħwejjeġ tkun ġejbija biex ma tkunx pjanajt u niftakar kont sejra l-programm u qed ngħid li qatt ma nistax immur hekk li rħat inten. U qatt ħanieħu xawer ta' malajr, veru nerġa' nilbes l-istess ħwejjeġ li kelli ma l-inqas tħossok naqra l-inqas aktar nadif. U neħħejt il-ħwejjeġ poġġiethom fuq is-siġġu għax aħna by the way l-uffiċċju dak iż-żmien tant kien kiber li t-toilet kellu s-siġġijiet u konna nagħmlu meetings hemmhekk ukoll. U poġġejt il-ħwejjeġ fuq is-siġġu u ħadd qas xawer għax ix-xawer kellix fejn kienet tiddendel banju speċi ta'. U x'in kont jiela żlaqt u mort naqbad mal-viti u ġiet fidi. Bl-ilma ħierex minn mal-ħajt.
bil-pressa beda l-ilma sejjer fuq il-ħwejjeġ, l-unika ħwejjeġ li kelli bdew jixxarbu, allora l-ewwel li għamilt. U wieħed jaħraq u ieħor kisa, allora sejjer hekk jiena ma. U bazzapuna u daħħalta fil-misħun biex inżomm il-pressa, bl-oħra għamilt hekk u neħħejt il-ħwejjeġ biex ma jixxarbux, u mbagħad poġġejt is-siġġu qudiem l-ilma biex jaħbat miegħu u ma jmux barra nkalli li kolli minn barra, u mbagħad mort biex nagħlaq il-mejn, u naf li l-mejn kien fuq il-bejt biex talaqlu il-dak. Il-bist il-boxers jiena, tlajt fuq il-bejt, għalaqt il-mejn, u niskofri li sakkart ruħi barra. Allura jien bil-boxers fit-tanazzin. Fil-dak, ħabbat il-taħdejja, ħallu l-ċempel il-Mr. PJ, Mr. PJ ġi jiftaħli. Sadattan Peppi jirrabju, kom ħaddu bġej. U x'net ngħidu l-om li s-saraħt beda minni, għax it's too far-fetched biex temmina. U insomma, wasalt. Ma kienet one of those. Kif ikunu dal-proġetti madonna iwasluk biex tagħmel affarijiet li qatt ma kont immaġina li. U xi ħaġa diskustanti dakinhar li għadni traumatizzat li meta tlajt nagħlaq it-tab tal-ilma, ninduna li t-tank għax neħden tank kien il-bejt. Il-tank kellu latu mhux fuq, u x'immort nagħlaq latu insib ħammima mejta fit-tank. Ġifieri kont qed. Min jaf kemm ħsil snini bih dak l-ilma. Tixtieq tistaqsik biex x'kien jipperswadikom ħanaslu għalija x'kien jipperswadikom dak iż-żmien li tkunu daqshekk investiti f'Xarabank għalfej. U nixtieq nżid magħha jiena. X'kien iżomkom l-adrenalina jew pjaċir? Kontu tieħdu pjaċir tagħmlu 4 tiem bla waqfin? Tkun fija tnajlek jien minni meta nagħmel oġġett irrid naraħ sal-aħħar u rrid naraħ isir kif suppost. Hemm dak l-element ta' perfezzjonizmu. Meta għandek inti limitat bil-ħin minn dak li taf li ma tistax you cannot slack minn dak li trid taħdem fuq. U anke xi sens ta' kumraderija wkoll biex ma tistax kun inti li tmur torqod. Kont ħossad il-guilt li speċa kulħadd għadu għaddej għax dik meta konna naħdmu aħna ġifieri meta konna naħdmu dik ir-rata dik kienet tkun vera kera li inti taf li inti lest minn xogħolok, ma kulħadd għadu għaddej. U tibda tajt ma jien ħanajdilhom li sejjer. Kif nista' ngħidilhom li sejjer? U l-iktar ara ma tistax tirrabja ma' Peppi ta' kemm ħadmek għax huwa ħadem iktar minnek. Ħalli xik min jaf kemm il-darba ngħidlu ħan nurih feature u jorqu nsibu. Mela tlaqna.